60,000 familja Maltija ma rċivitx kont tad-dawlu l-ilma l-aktar minn sena u nofs. 160 miljun euro f'kontijiet għadhom mhux imħallsa u 11 miljun minn dawn ilhom pendenti għal aktar minn 5 snin. Fuq il-programm Sibt il-Punt, il-Ministru Konrad Mizzi tkellem dwar l-ineffiċjenzi kbar li wiret minn gvern preċedenti fl-operat tal-Arms Limited. U bad-darba tħallġu kamra, Manuel, ġo l-Arms. U nara, prattikament, kamra sħiħa mimli envelopes. Ġifieri qalu li dawn huma kontijiet li nibatuhom indirizz ma jiġu lura l-indirizz ikun ħażin. Għal dawn is-60,000 account kien hemm persuna waħda biss li tipprova tnaddafhom u tirranġhom. Issa qadna tim aħna organizzajna ruħna biex fis-sajf inkunu qegħdin f'pożizzjoni li sal-aħħar tas-sajf hija da 60,000 account jibdew joħorġu l-kontijiet tagħhom normali u regolari. L-Arms ilha xhur ma tħallas lil Malta stqar Konrad Mizzi u dan ikompli aggrava d-dejn eżaġerat tal-korporazzjoni. Sforzi l-ħidma ta' gvern ġdid l Malta tiġar kuprat 5 miljun euro. Sal-aħħar ta' din is-sena l-Arms trid tiġbor 40 miljun euro, ħaġa li l-Ministru assigura li hija possibbli, però trid issir distinzjoni bejn min ma jridx iħallas il-kont tad-dawlu l-ilma u min ma jistax. Fil-futur qrib se jkunu qed jitnedew skemi apposta biex jgħinu negozji bi problemi ta' cash flow għal Konrad Mizzi. Iżda l-ikbar għajnuna n-negozji se jkun it-traħis tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma li se jħalli aktar flus għal investiment u tkabbir ta' negozji. Il-Ministru ħabbar li 130,000 smart meter se jkun installat sal-aħħar ta' din is-sena. Din il-ġimgħa l-Awtorità Maltija r-Riżorsi se tniedi sistema ta' tabbelli fil-pompi tal-fjuwil sabiex il-konsumatur ikun jaf minn fejn inxtara dan il-fjuwil. Tabbelli se jindikaw ukoll il-kwalità tal-fjuwil. U għal daqstant il-konsumatur se jkun ikollu l-għażla u se jkollu għażla ċara li jiddeċiedi isma' jien qed nixtri fjuwil mant supplier A jew qed nixtri fjuwil mant supplier B. U naħseb dan huwa il-minimu li wieħed jistenna meta jkollok suq liberalizzat. Fid-dawl ta' bosta domandi dwar jekk il-power station li taħdem bil-gass u se titlesta fil-ħin, il-Ministru spjega li l-Gvern ifforma kumpanija li fost oħrajn qed twettaq assessjar dwar l-impatt ambjentali u biex tikseb il-permessi meħtieġa l-iżvilupp. B'hekk min jirbaħ it-tender se jifranka mill-ħin u jkun jista' jiffoka fuq it-twettiq tal-proġett li mistenni jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. Dan kollu sar il-Ministru mhux talli assigura li se jintrebaħ il-ħin tal-li juri anka lill-aġenziji barranin li l-affarijiet qed isiru b'serjetà. U meta ġew il-credit rating agencies Malta, l-Standard & Poor's, and so on, il-Moody's, u kienu fil-kamra u għednilhom il-pjan tagħna u ħadu pjaċir, ħadu r-ruħ, għalu fl-aħħar hawn pjan ċar f'kull settur fuq il-ġenerazzjoni, fuq il-distribuzzjoni, fuq il-petrol, fuq il-gas, fuq kollox. U mbagħad li kienu jduru fuq xi ħadd pereżempju li kien fil-kamra qabel u kienu jgħidu ma kieku ma nbidilx il-gvern x'kien se jiġri. Al kontrarju, nuqqas ta' leadership kbir ta' Simon Busuttil jispikka stqar Konrad Mizzi, filwaqt li ddeskriva l-mod li bih il-kap tal-Oppożizzjoni m'għamel xejn għar li jiddefenda l-Prim Ministru ta' qablu. Dan il-gvern huwa kommess li jwettaq ħidma li suppost ilha li saret żmien twil. Għal darb'oħra reġa' sar appell biex Simon Busuttil iwieġeb għan nuqqasijiet kbar li sar fil-proċess ta' xiri ta' żejt mill Malta taħt mexxija ta' Gvern Nazzjonalista.